Ħadd wara nofsinhar fil-Knisja ta' San Domenico fir-Rabat ingħatat l-aħħar tislima lill-eks Ministru Laburista u ex-Speaker tal-Parlament it-tabib Daniel Mikallef. It-tabib rabti ħalla din id-dinja nhar il-ġimgħa fleta ta' 94 sena. Il-funeral tiegħu sar fil-jum li mmarka 45 sena minn meta it-tabib Daniel Mikallef kien fetaħ uffiċjalment iċ-Ċentru Laburista fir-Rabat, lokalità li tant kienet għal qalbu. Hawnhekk il-bandiera ttajret mezz-żasta waqt li ma' dan iċ-ċentru hemm l-irħama li turi din il-ġrajja. Flomelija l-isqof Malti l-Monsinjur George Frendo qal li t-tabib empatiku kien nisrani konvint u serva fil-komunità bħala tabib kapaċi u maħbub. Intqal li huwa kien iħoss u jidħol fis-sitwazzjoni tal-pazjent. Il-Monsenjur Frendo sostna kif it-tabib Mikallef kien politiku ġenwin u daħal fil-politika għas-servizz tal-pajjiż. Flomelija huwa spjega li t-tabib kien umanitarju e kif anke għen fl-Albanija waqt il-gwerra fil-Kosovo. Tabib kapaċi, kapaċi u maħbub. Maħbub mhux biss minħabba il-kapaċità tiegħu bħala tabib, imma wkoll minħabba l-empatija tiegħu. Preżenti għal din l-aħħar tislima kien hemm l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia, Presidenti Emeritus, u ex-deputati Laburisti li ħadmu mill-qrib ma' tabib Mikallef. Preżenti wkoll il-qraba fosthom id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef li huwa n-neputi tat-tabib Mikallef. Huwa ngħata l-aħħar tislima fil-preżenza ta' bosta rabtin li xi darba jew oħra marru għandu għal parir mediku fil-professjoni tiegħu ta' tabib jew inkella bħala politiku hekk kif għamel kwarta seklu fil-Parlament.